F'dawn l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li l-voti tagħhom ġew magħduda fuq medda ta' 3 ijiem, il-Partit Laburista kiseb riżultat storiku ieħor. B'distak ta' 47,000 vot fuq il-Partit Nazzjonalista, meta l-voti kollha huma meħuda fuq skala nazzjonali, il-Partit Laburista kiseb rebħa kbira li sarfet fi 58% tal-elettorat. Fl-ewwel kummenti li ta' permezz ta' kollegament telefoniku fuq il-programm 2505, il-Prim Ministru qal kif dan is-suċċess kien possibbli permezz ta' ħidma sfiqa b'tim dedikat li ħadem qatih matul din il-kampanja elettorali. Hija l-iktar darba li hemm xi partit politiku illi għandu kunsill lokali fideh, u allura naħseb irridu nabdejtjaw l-istrutturi tagħna, nibbifjaw l-istrutturi tagħna biex naraw illi jkun hemm monitoraġġ li ovvjament il-kunsilli jaħdmu f'awtonomija u għal-ġid tal-komunitajiet tagħhom, imma li fuq kollox dik ir-responsabilità tagħna bħala partit li naraw l-affarijiet li ġew imwiegħda issa jitwettqu għax bekk niksbu mill-ġdid il-fiduċja tan-nies u jien millum il-qudiem moħħi li nara li l-Partit Laburista dan ir-riżultat jibni fuqu 5 snin oħra. Dr. Muscat spjega kif jinsab sodisfatt ferm bil-kisbiet ta' kandidati żgħażagħ, iżda aktar minn hekk ta' kandidati nisa li għalkemm jemmen li għad fadal xi jsir, il-programm LEAD ħalla l-effett mixtieq fejn qal li aktar minn 80% tal-kandidati li kienu fil-programm LEAD ġew eletti fosthom anke sindki u viċi sindki. Intant it-tielet u l-aħħar jum tal-att tal-voti tal-Kunsillu Lokali reġa' ġab riżultati sbieħ għall-Partit Laburista b'rebħiet storiċi wkoll f'lokaltajiet madwar Malta. Fis-Siġġiewi għall-ewwel darba l-Partit Laburista se jkollu l-Kunsill Lokali b'maġġoranza mhux biss ta' voti imma anke ta' siġġijiet. Fil-Mosta l-Partit Laburista reġa' kiseb il-maġġoranza wara li fl-aħħar leġislatura l-Mosta kellu maġġoranza ta' kunsilliera nazzjonalisti. Il-Partit Laburista żamm maġġoranzi komdi fil-Ħamrun, f'Ħal-Qormi u anki f'Ħal-Luqa. Il-Gżira, Ħal-Kirkop, Ħal-Safi u l-Florjana kienu wkoll 4 lokaltajiet fost ħafna li l-Partit Laburista reġa' kiseb il-fiduċja u bekk żamm il-maġġoranzi. F'Għawdex il-Partit Laburista kiseb il-maġġoranza fil-Qala u kiseb l-akbar ammont ta' voti fiż-Żebbuġ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.